Ġimniedi dokument ta' viżjoni għall-industrija tas super yachts li permezz tiegħu se tkompli tissaħħaħ il-ġurisdizzjoni Maltija f'dan ir-rigward. Dan id-dokument għandu lan li jkompli jippromuovi lil Malta bħala għażla preferuta fl-industrija tas super yachts, trawhem tkabbir sostenibbli u toħloq ekosistema b'saħħitha. Id-dokument hu frott proċess ta' konsultazzjoni komprensiva li involva l-partijiet interessanti tal-industrija flimkien ma' riċerka preliminari u analiżi b'saħħitha. Waqt it-tnedija tad-dokument intqal li fl-aħħar 16-il sena in-numru ta' super yachts li jaqbżu l-24 metru li huma reġistrati taħt l-att dwar il-bastimenti merkantili żdied minn madwar 100 fl-2007 għal aktar minn 1100 f'Awwissu li għadda. Hawn intqal li dan it-tkabbir mhux biss jistimula l-ekonomija, iżda jiġġenera wkoll impjiegi ta' kwalità għolja u servizzi anċillari li jmorru jitfit mal-viżjoni tal-Gvern li jinħolqu setturi b'valur miżjud b'opportunitajiet ta' karriera. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aaron Farrugia li nieda d-dokument qal fl-intervent tiegħu li l-viżjoni ġenerali hi ċara. Dik li Malta tkompli ssir l-għażla naturali għall-industrija tas super yachts b'ekosistema sostenibbli appoġġjata minn infrastruttura affidabbli, servizzi ta' kwalità u forza ta' xogħol speċjalizzata. Huwa l-punt ta' tluq mhux tal-wasla. Jiġifieri fil-waqt li pajjiżna sar il-ġurisdizzjoni tal-għażla għal ħafna super yachts tal-24 metru l fuq. Għaliex għandek 1100, għalija dak mhux biżejjed. U allura tkellimna mal-industrija, ħdimna mal-industrija, kellna proċess tajjeb ħafna fejn illum wellidna l-viżjoni. Min-naħa tagħha ċ-chairperson tal-Kumitat ta' Tmexxija Dr. Stephanie Fabri qalet li dan id-dokument juri s-seta tal-konsultazzjoni peress li kien ir-riżultat tal-partijiet interessanti li naqdu flimkien u faslu trasformazzjoni ulterjuri tal-ekosistema tas super yachts. Id-dokument jista' jiġi aċċessat minn fuq is-sit infrastructure.gov.mt.